Fit-22 jum ta' kampanja elettorali, Robert Abela kompla bid-diskors tiegħu ankrat fil-passat u mimli negattività. Fil-fatt meta ndirizza l-partitarji tiegħu fil-Mosta, Abela ftaħar bid-data meta pubblika l-manifest daqs li kieku hija kompetizzjoni politika u kompla jiftaħar bil-proposti daqs li kieku qed iħabbarhom l-ewwel darba f'din il-kampanja elettorali. Robert Abela kompla wkoll bir-retorika qarrieqa tiegħu brabta mal-pensjonijiet fejn iddikjara illi ju irid jara l-pensjonanti aħjar, iżda nesa jsemmi kif kien propju hu illi daħaq bil-pensjonanti meta wedhom żieda ta' 50 euro fil-ġimgħa fil-pensjoni, meta din se tkun 5 darbiet anqas. U approva jagħti x'jifhem illi mhux iħares lejn kuluri politiċi iżda fl-istess nifs mar lura snin twal u kompla bl-attakki partiġani tiegħu u kompla jinsisti bil-kredibilità tiegħu. Kif nesa jsemmi li ju baqa jħallas il-Vital Su Stewart baqa jikrin Nikolaus, ħalla l-nies żewġ tisjuf bil-qtuħ tad-dawl u fega l-pajjiż bl-overpopulation. L-aqwa tal-aqwa. Fl-attività laborista fil-Mosta tkellem ukoll Anton Refalo li surrealment iddiskriva l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex ta' snin passati bħala wieħed ta' tielet klassi. Kif konvenjentament nesa jsemmi illi kien propju gvern laborista li ħalla ftelqa l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex meta ħallas il-Vital Su Stewart 400 miljun euro mingħajr ebda investiment f'dan l-isptar. Is-settur tas-saħħa fejn Għawdex kellna sptar tat-tielet klassi. Intant Refalo ma rrefera bl-ebda mod għall-villa fil-qala Għawdex li ju qed jokkupa mingħajr ma jħallas imqar ċenteżmu wieħed. Min-naħa tiegħu il-kandidat Clifton Grima għażel li qatta l-ewwel indirizz tiegħu f'attività politika f'din l-elezzjoni ġenerali jinfex f'diskors negattiv u ankrat fil-passat. U saħansitra rrefera għal ftehim kollettiv li jagħmel il-gvern fl-Emkast mingħajr ma semma x-xhur twal ta' tilwim industrijali u strikes li jagħmlu l-letturi f'dan il-kulleġġ wara li ġew injorati.